Uffiċjali tal-Aġenzija Identità u persuni qrib sew tal-Gvern ifalsifikaw eluf ta' ID cards għal persuni li ġejjin minn pajjiżi terzi wara li daħlu fil-but sommom kbar ta' flus, rekit li ilu għaddej mill-inqas sa mill-2015. Żewġ persuni li nqabdu b'ID card falsa u qed jiskontaw 6 xhur priġunerija tkellmu ma' Net News fejn żvelaw li huma kienu lesti jikxfu l-persuni kollha wara dan ir-rekit, iżda ġew rifjutati li jingħataw l-istatus ta' whistleblower. Iżda kif inħadem dan ir-rekit? Kull ID card falsa kienet tinbieħa l-eluf ta' euro bl-ammonti varja bejn 2,000 euro u 8,000 euro għal ID card waħda sabiex persuni regolari ikunu jistgħu jgħixu f'pajjiżna. B'individwu partikolari kien jiltaqa' ma' dawn il-persuni li ħafna drabi kienu jkunu Eġizzjani u Libjani. Hawnhekk dawn il-persuni regolari kienu jingħataw prezz sabiex tinħarġilhom l-ID card falsa u minnu fih iħallsu ammont inizjali. Meta jkollhom din l-ID card fidhom kienu jħallsu l-kumplament tal-pagament. Normalment, l-ID card kienet tkun fidhom fi żmien 4 ġimgħat biss, jew saħansitra inqas. Kont nagħmel it-tiles madrum u morra naħdmu għand persuna għax jien nagħmel ħabsa tinkellmek. U di l-persuna offritli biex jagħmel li l-ID card. Għadli nista' nagħmellek ID card tħallasni 5,000 euro. Mbagħad mort ħadu li ritratti jisu wara 15 irċivejta l-ID card. Għajtilu, ġej minn fuq il-baħar, għalli ma kif għadajx, trid nagħmellek ID card u hekk, qultu hija. Għalli dak ix-xogħol btaegħi u hekk qabilna u għatit il-flus u mbagħad għatitu 2000 u meta ġibt l-ID card għatitu 3 oħra. Dan ir-rekit li dwaru tkellem b'mod estensiv l-avukat Jason Azzopardi fuq il-medja soċjali jinvolvi il-falsifikar ta' ċertifikati ta' żwieġ sabiex dawn l-eluf ta' persuni ikunu jistgħu jgħixu f'pajjiżna. Ċertifikat ta' żwieġ li jfisser li persuna titniżżel li miżżewġa lil xi ħadd fl-Unjoni Ewropea meta l-persuna lanqas biss tkun taf li jeżisti. Irċivejta l-ID card li jiena miżżewweġ Ingliża. Sar ukoll li falsifikar ta' residenzi u toroq fuq dawn l-ID cards. Dan apparti li jidher li ma' 300 kumpanija reġistrata f'pajjiżna jinsabu involuti f'dan kollu, hekk kif xi wħud minn dawn il-persuni ġew reġistrati taħt dawn l-istess kumpaniji. Bl-ammont ta' flus li ta' persuni daħlu f'buthom kapaċi laħaq mill-inqas is-60 miljun euro. Dan hekk kif jidher li nħarġu ma' 18,000 ID card falsa. Dan l-istazzjon jinsab infurmat li pulizija taf bl-ismijiet kollha li kienu limħuh wara dan kollu, iżda għadhom s'issa ma ħadux azzjoni kontrihom. Il-persuna naf isimha. Net News jinsab infurmat ukoll li f'dan ir-rekit serju hemm saħansitra involuti persuni rifferm ta' membri fil-kabinett ta' Roberta Bela bl-istess kabinett ilu jaf x'qed jiġri u jaf l-ismijiet tal-individwi wara dan kollu. Iżda ma ħax azzjoni. Każ serju ferm hekk kif din il-mossa qed tagħti lil dawn l-eluf ta' persuni id-drittijiet kollha tal-Unjoni Ewropea. L-istess jekk mhux ħar mill-iskema li ddaħħal il-Gvern Laburista stess tal-bejgħ tal-passaport Malti. Issa jien din l-ID card sifers bija iktar minn darbtejn jew 3. Biex issemm inkwit serju dwar x'passi se tkun qed tieħu l-Kummissjoni Ewropea b'sogru kbir li pajjiżna saħansitra ma jitħallix jibqa' parti miż-żona Schengen.